Il-kampnar tal-Knisja Parrokjali ta' Għajn Silem qed jaffaċċja problemi strutturali serji. Partijiet mill-ġebel tiegħu jinsabu f'riskju li jiġġarfu u jeħtieġu restawru urġenti biex jiġi evitat li jiddeterjora aktar. It-torri li huwa għoli madwar 71 metru huwa wieħed mill-ewwel punti ta' referenza li jilqgħu lill-viżitaturi malli jaslu Għawdex. U f'dawn l-aħħar snin il-ħsarat fih komplew jiżdiedu, tant li l-parroċċa ila xhur ma ddoq il-qniepen minħabba l-biża' li l-vibrazzjonijiet jistgħu iwasslu għal aktar ħsara fil-ġebel. Il-kampnar imbena fis-snin 70 bil-konkrit, l-azzar u l-ġebla tradizzjonali Maltija. Iżda matul is-snin l-ilma penetra fl-istruttura u wassal biex il-virek tal-azzar jissaddu. Xi ħaġa li r-riżultat fix-xquq fil-konkrit ta' madwarhom u li għamlet ħsara lill-ġebel ta' barra. Dwar din is-sitwazzjoni Net News tkellem mal-kappellan ta' Għajn Silem, Father Joseph Healy, illi spjegalna l-gravità tas-sitwazzjoni li jinsab fiha dan it-torri. Issa qed issir l-ewwel fażi ta' scaffolding ta' protezzjoni sabiex kulħadd ikun protett u jistgħu jibqgħu għaddejjin l-attivitajiet u l-affarijiet kif suppost. Bil-mod jiġi determinat il-mod ta' kif ħajġi restawrat minn fuq s'isfel, peress li ħadna testijiet tal-konkos tal-ħadid fit-tul tal-kampnar kollu. Is-sitwazzjoni tal-kampnar marret allar matul ix-xitwa li għaddiet b'mod partikolari wara l-maltempata ħeri li kkawżat ħsara estensiva anke f'Għawdex. Il-kappellan ikkonferma li l-kampnar tal-Knisja mhuwiex f'riskju ta' kollass totali, madankollu ċerti partijiet se jkollhom jinbnew mill-ġdid.